jiena, Mario De Gabriele, erġetijat maħkum b'dawn il-programmi mużikali tal-ġrana tal-ġimgħa mqazza fejn nisimgħu mużika u marċi funebri. Dawn iż-żminijiet tas-sena u ma basta dawk li jedew jisimgħu l-marċi funebri. Il-marċi funebri Maltin imorru lura għad mim is-seklu 19 u fil-bidu tas-seklu 20 fejn uħud mill-baler f'pajjiżna kellhom ix-xorti li jgawdu s-servizz ta' surmastrijiet barranin l-iktar Taljani. Kienu dan iż-żmien li nsibu li dawn is-surmastrijiet introġitew mal-banet Maltin il-marċa funebre bidjoma u stil Taljan. Din l-espressjoni mużikali tidher li kienet intlaqat tajjeb tant illi għal ħafna snin il-marċi funebri Taljani ma konna nbidluhom ma' xejn. Din it-tradizzjoni ssoqtat u s-saħħet wara l-gwerra, speċjalment f'dawk il-bliet u l-ħula li fihom isir proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Mario De Gabriele li huwa preżentatur fuq One Radio spjega magħna li l-marċi funebri ġeneralment jinkitbu fi kjavi minuri u jkollhom temp aktar meqjus. Huwa qasam magħna li huma dawk il-kompożizzjonijiet funebri li baqgħu popolari magħna l-Maltin. Ċipresso, dak il-ċipresso dejjem, sewwa, u mbagħad hawn id-dolore, u mbagħad għandna ta' Vincenzo Ciappara, sewwa, la mia madre ta' Vincenzo Ciappara, għadu jindaq, sewwa. U mbagħad lejjin naħħa taż-żejtun la mia madre tas-surmast Giuseppe Maria Dalli. Dak għadu nvok ħafna. Is-Sur De Gabriele spjega wkoll li f'dawn l-erba' ġimgħat anke fid-dawl il-proċessjonijiet tal-ġimgħa l-kbira ilhom ma jħorġu għal dawn l-aħħar sentej inkitbu 44 kompożizzjoni ġdida. F'dan iż-żmien ta' edizzjoni kbira, l-istazzjon tar-Radio One Radio qed għandar sensiela ta' programmi ta' marċi funebri biex wieħed ikompli jidħol fl-atmosfera ta' dan iż-żmien speċjali. Illum għandna tal-banda San Giuseppe tal-aqda melita tal-imsida dawa l-qumit sena u tal-banda Soċjetà Mużikali San Piju ta' Ħallija. Sawa, dawk għallejla. Għada bat għanna tal-aqda Madonna tal-Grazzja banda San Michele ta' Ħaż-Żabbar.